Din hija l-barrakka ta' fuq. Tinsab fil-Belt Valletta u ġiet mibnija mill-kavallieri biex fiha ikunu jistgħu jagħmlu passiġġati għall-arja tal-Port il-Kbir. Mill-barrakka nistgħu naraw sew il-Port il-Kbir. Kien madwar dan il-port li saru l-eqqel battalji tal-assedju l-kbir. L-assedju l-kbir ġie miġġieled fis-sajf tal-1565 bejn it-torok Ottomani tas-Sultan Sulejman u l-Maltin u l-kavallieri ta' San Ġwan. Il-Maltin u l-kavallieri kienu mmexxija mill-Gran Mastru La Vallette. Il-kavallieri kienu ilhom hawn Malta mill-1530, jiġifieri 35 sena biss. It-torok attakkaw lil Malta bi flotta kbira. F'din ix-xandira se nagħtu ħarsa lejn l-assedju l-kbir tal-1565. Bħala ċentru għax-xandira tagħna se nużaw il-barrakka ta' fuq. Meta il-kavallieri waslu Malta fl-1530, huma ma marrux joqogħdu fil-belt kapitali ta' dak iż-żmien, l-Imdina, minflok marru l-Birgu. B'hekk setgħu ikunu qrib il-flotta tagħhom. Il-kavallieri kienu jafu li t-torok qegħdin iħejju biex jattakkaw lil Malta. Id-difiża ta' Malta huma kienu ibbażawha prinċipalment fuq il-fortifikazzjonijiet ta' madwar il-Port il-Kbir. La Vallette kien jaf li l-bliet tal-Imdina u ċ-Ċittadella minkejja li kienu mdawra bis-swar kienu dgħajfa wisq billi kienu l-bogħod mill-qalba tad-difiża tal-ordni. Ejja nagħtu ħarsa lejn il-fortifikazzjonijiet li l-kavallieri kellhom madwar il-Port il-Kbir. Fit-tarf tal-Għolja Xiberras, il-kavallieri kienu għadhom kemm bnew il-Forti Sant'Irmu. Jekk taraħ mill-ajru, il-Forti Sant'Irmu għandu forma ta' stilla. Qiegħed f'pożizzjoni ideali biex minnu tassess id-daħliet taż-żewġ portijiet prinċipali. Ħadd ma seta' jidħol fil-Port il-Kbir inkella fil-Port ta' Marsamxett jekk l-ewwel ma jgħaddix minn ħdejn il-Forti Sant'Irmu. Għall-ewwel li waslu Malta, it-torok daħlu l-flotta tagħhom fil-Port ta' Marsaxlokk. Dan kien port perikolus għax-xwieni minħabba li huwa miftuħ għall-elementi kollha u allura mhuwiex kenni. Kien għalhekk li t-torok mill-ewwel fetħu attakki qawwija fuq il-Forti Sant'Irmu. Matul dawn l-attakki fuq il-Forti Sant'Irmu, it-torok tilfu madwar 8,000 ruħ. Fil-waqt li l-Maltin u l-kavallieri tilfu madwar 1,500 ruħ. It-torok tilfu wkoll lill-mexxej tagħhom Dragut li ntlaqat minn ġebla imtajra minn tir ta' kanun. It-torok daħlu Sant'Irmu lejlet il-festa tal-patrun tal-Ordni San Ġwan. Wara l-waqgħa ta' Sant'Irmu, it-torok setgħu idaħħlu x-xwieni tagħhom fil-Port ta' Marsamxett. Difiża importanti ħafna kienet il-Belt tal-Birgu, imdawra bis-swar u bil-Kastell Sant'Angelu fil-ponta tal-Peniżola li fuqha huwa mibni l-Birgu. Kif ġa għedna, meta ġew Malta fl-1530, il-kavallieri marru joqogħdu l-Birgu. Billi ġewwa l-Birgu huma kellhom il-bereġġ u s-sagra infermerija, jiġifieri l-isptar, il-kavallieri dawru l-Birgu kollu bis-swar. Il-mexxej tal-kavallieri kien jissejjaħ il-Gran Mastru u dan
kellu d-dar tiegħu fil-Kastell Sant'Angelo. Min ġoda l-kastell, il-Gran Mastru Lavallette mexxa d-difiża ta' Malta waqt l-assedju. Wara l-assedju, il-Birgu beda jissejjaħ Vittorjosa, jiġifieri belt rebbieħa. Fuq il-peniżola l-oħra tal-Port il-Kbir, il-kavallieri bnew il-belt tal-Isla u anke din dawruha bis-swar. Fuq in-naħa ta' ġewwa tal-peniżola tal-Isla imbagħad kien hemm il-Forti San Miquel. Il-Forti San Miquel kien jiġi eżatt fejn illum hemm l-iskola primarja tal-Isla. Innutaw kif filwaqt li l-Kastell Sant'Angelo qiegħed in-naħa tal-baħar, il-Forti San Miquel iħares in-naħa tal-art. Dan kollu ippjanawh l-inġiniera tal-Ordni biex l-Isla u l-Birgu ikollhom aktar saħħa. Waqt l-assedju, il-kavallieri daħlu x-xwieni tagħhom għalkenn fil-Manderaġġo. Il-Manderaġġo kien menqa mimlija bl-ilma u kien jiġi eżatt bejn il-Kastell Sant'Angelo u l-kumplament tal-belt tal-Birgu. Bejn il-ponta tal-Kastell Sant'Angelo u l-ponta tal-Isla, il-kavallieri għamlu katina ħoxna fil-wiċċ tal-ilma biex ix-xwieni torok ma jkunux jistgħu jattakkaw l-xwieni tal-kavallieri li kienu għalkenn fil-Manderaġġo ta' bejn il-Kastell Sant'Angelo u l-Birgu. Din kienet ukoll difiża importanti kontra l-attakk tat-torok. It-torok għamlu il-kampijiet prinċipali tagħhom fil-post fejn illum hemm il-Marsa. Qabel l-assedju, il-bjar tal-ilma li kien hemm il-Marsa ġew avvelenati billi intefgħu fihom ħxejjex mediċinali. B'hekk, it-torok ma setgħux ikollhom ilma għat-truppi tagħhom u hekk batew ħafna fis-sħana tas-sajf. L-ikbar żvantaġġ li kellhom il-fortifikazzjonijiet ta' madwar il-port kienu l-għoljiet li bihom dawn il-fortifikazzjonijiet kienu mdawrin. L-Isla, pereżempju, kellha l-għoljiet ta' kordin fil-qrib u minn hawn it-torok setgħu jimbombardjawla s-swar. Il-Kastell Sant'Angelo u l-Birgu sofrew bombardamenti kemm minn fuq l-għolja Xeberras, minn fejn illum hemm il-barakka ta' fuq, kif ukoll mill-għoljiet qrib il-Kalkara. Anke l-Forti Sant'Irmu kien pjuttost fil-baxx u allura sofra mill-balal tal-kanuni sparati lejh minn fuq l-għolja Xeberras. Il-flotta Torka waslet Malta f'Mejju tal-1565. It-Torok għamlu il-kamp tagħhom il-Marsa. L-ewwel attakkaw lil-Forti Sant'Irmu. Wara attakkaw lil-Birgu u l-Fortizza San Miquel. Minkejja li rebħu lil Sant'Irmu, it-Torok ma setgħux jirbħu lil-fortizzi l-oħra. Fis-7 ta' Settembru, wara li ġriet l-aħbar li kienet waslet l-għajnuna minn barra, it-Torok qabdu x-xwieni tagħhom u telqu lura lejn pajjiżhom.